Il-Partit Nazzjonalista jrid jieħu ħsieb ukoll lil dawk in-negozji żgħar u medji li qed ibjaw anqas minn oħrajn, anke biex inkunu ċerti li l-ekonomija tkun sejra tajjeb għal kulħadd. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija fit-tmiem il-laqgħa ġenerali annwali tal-SMPN il-fera fih dan il-Partit Nazzjonalista għas-self-employed u n-negozji żgħar u medji. Adrien Delija qal li l-partit irid jibqa' jżomm quddiem għajnejh il-problemi tan-nies kif ukoll li jkun il-leħen tal-SMEs. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna l-impenn tal-partit li jippreżenta ideat ħalli l-ekonomija Maltija tkun tirrifletti l-isfidi internazzjonali. B'hekk biss sostna Adrien Delija nkunu nistgħu naraw li ħadd ma jibqa' lura. U appella wkoll l-SMEs biex jirrikonoxxu l-kompetizzjoni li dejjem qed tikber fost oħrajn anke b'xiri minn fuq l-internet u filwaqt li appellalhom biex ma jaqtgħux qalbhom għandhom jaraw li jdawru l-isfidi f'opportunitajiet. Il-laqgħa ġenerali annwali tal-SMPN kienet indirizzata wkoll mill-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar is-self-employed Edwin Vassallo.